Ilna nisimgħu dwaru u issa nistgħu inżuruh. Esplora wieħed mill-ikbar ċentri ta' xjenza madwar l-Ewropa fetaħ il-bibien tiegħu wara l-nhar il-ġimgħa filgħodu il-ftuħ uffiċjali sar mill-Prim Ministru Joseph Muscat. B'investiment ta' 26 miljun euro sar ir-restawr ta' post fil-Kalkara li fl-imoddi intuża bħala sptar navali fil-waqt li fuq ġewwa sal-binjet jintuża biex jilqa' fih kunċetti ġodda, teknoloġiċi u xjentifiċi. Il-Prim Ministru sejjaħ dan il-proġett bħala wieħed ambizzjuż li jista' jgħin ukoll biex iktar studenti jiffamiljarizzaw ruhom max-xjenza. Għalli dan huwa biss eżempju wieħed tal-investiment li pajjiżna għamel fil-qasam edukattiv. Investiment li l-Gvern impenjat li jżomm tant li mqabbel ma' sentejn ilu, il-Gvern żied l-allokazzjoni għall-edukazzjoni b'100 miljun euro. Dan biex il-budget jaqbes il-500 miljun euro. Ir-rimarka kif dan iċ-ċentru fil-Kalkara, l-Istitut tal-Istudji Turistiċi fis-Smart City u l-American University f'Bormla u Witilajn, in-nofsinhar ta' Malta se jkun żviluppat f'ħabb edukattiv. Xhieda ta' kemm dan iċ-ċentru jista' jkun suċċess kien l-interess li wrew fl-esperimenti u l-attrazzjonijiet dawk li kienu preżenti għall-inawgurazzjoni uffiċjali. Bil-Prim Ministru nnifsu wkoll der interessat li esplora dak li hemm f'Esplora. Filwaqt li tfal huma fost dawk li l-iktar li mistennija jinġibdu lejn dan il-post, iċ-ċentru ta' xjenza se jkun ta' attrazzjoni għal persuni ta' kull età. Fuq kollox se jkun qed joffri spazju kreattiv mammar bl-aħħar teknoloġija li permezz tiegħu l-viżitaturi se jkunu jistgħu jiskopru xjenza minn kull aspett tagħha. Is-swali prinċipali tal-esebizzjonijiet u l-ġonna tiegħu jagħtu spazju għal aktar minn 200. Fil-fatt, huwa dan li jagħmel post mhux biss wieħed uniku għal Malta iżda wieħed mill-isbaħ fl-Ewropa. Jeffrey Pulcino Orlando, iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, fisser kif din il-ħolma llum inbidlet f'realtà u ringrazzja lill-Gvern għas-sehem fundamentali li kellu sabiex jinfetaħ dan iċ-ċentru interattiv.